L-Università ta' Malta mhijiex sempliċement post fejn isiru lezzjonijiet u l-istudju. Studenti universitarji jinsabu għaddejjin b'riċerka fuq tipi differenti ta' mard rari, bħall-kanċer fis-sider u problemi tad-demm u tal-moħħ. Dan kollu qed isir fiċ-ċentru tal-Mediċina Molekulari u fil-Biobank li jinsabu fil-bini ta' xjenza biomedika u li se jġibu flimkien laboratorji u riċerkaturi taħt saqaf wieħed. Filwaqt li fiċ-ċentru tal-Mediċina Molekulari jsiru t-testijiet neċessarji, il-Biobank huwa kollezzjoni ta' kampjuni ta' demm miżmuma f'7 freezers li t-temperatura tagħhom tlaħħaq id-90 grad taħt iż-żero. Il-Biobank huwa maqsum fi tnejn. Il-Population Bank jikkonsisti minn kampjuni ta' demm ta' trabi u anzjani li ma jibatu mill-ebda kundizzjoni, filwaqt li l-Clinical Bank huwa kollezzjoni ta' kampjuni li għandhom xi forma ta' mard. Il-Fond Universitarju għall-Riċerka, Innovazzjoni u Żvilupp huwa ammirat li jikseb fondi biex tkun sostanzjata din ir-riċerka. Ġib fondi mill-komunità billi ningaġġaw ma' diversi setturi tal-komunità, ġifieri u sal-lum qegħdin jirnexxielna nġibu fondi minn NGOs, minn kumpaniji, minn individwi u da kollu jgħin biex flimkien ma' fondi oħra li l-Università ġib sew mill-programmi tal-Ewropa u sew mill-programmi lokali, nkunu nistgħu nkomplu aktar din ir-riċerka u nidħlu f'areas li sal-lum forsi ma tħallniex. Minkejja li l-materjal huwa disponibbli, l-appell jiqbal iżjed fondi. Jeżisti l-ħsieb biex jitwettaq proġett bil-għan li ssir riċerka fuq il-ġenetika tal-familji Maltin. Biex dan isir iridu jinġabru l-kampjuni tad-demm ta' 4,000 persuna. Il-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold, Michelle Muscat, żaret iċ-ċentru fil-jum tal-Erba' bil-għan il-Fondazzjoni tifhem aktar ir-riċerka li tinsab għaddejja. Din hawnhekk biex aħna nkomplu nifhmu wkoll x'inhu x-xogħol u x'inhu r-rwol u fl-istess ħin naqdu flimkien l-entitajiet kollha biex fl-aħħar mill-aħħar ikollna ħajja dejjem aħjar. Il-Biobank Malti huwa wieħed mill-fundaturi tal-Euro Biobank li jiġbor fih netwerk sħiħ ta' biobanks mifruxa madwar l-Ewropa.